Tul dawn l-aħħar ġimgħat kienet isir reliability test run tal-estensjoni tal-power station ta' Delimara. Test li jistabilixi l-livelli ta' effiċjenza u emissjonijiet ta' din l-estensjoni l-ġdida. F'kumenti ma' dan l-istazzjon, id-deputat Laburista Ġew Mizzi si, li dan it-test beda tliet xhur tard minħabba problemi serji fl-impjant li għadhom ma ġew solvuti fi zjara li għamer ftit jemilu iżda l-Ministru Tonjo Fenek tal-impressjoni li kollox miexi tajjeb. Mitzi għallis li il-Ministru Fenek, il-Power Station għaddeja minn full Power Test Run, meta fil-verita, bil-lejl, erba mit magni jintfew. Tonjo Fenek għallu kolli il-Power Station għatta taħdem b u miex t iżda fil-verita għal ġomitzi għatem problemi ta' t-nġi Dan Danu problemi għum U ma u jaf il-Ministru li jem daw il-problemi, u fri u għed ma jistax li femjien. Il-għaliex jina daw la meta fil realta għadhom ma ġaw solvut il-problemi. Il-Deputat Laburista jisħa li jieċertifikat sta l-efficienza tal-estenzjoni tal-Power Station tal mara għandu jisir min auditori independenti, għax begbis ikunem il-kontabilita. Għaber jieċertifikat, ċertifikat, min il-li kolosso għandu jkunx għatt independenti u mux l stess u nistu jkunu voluti. Meta t-test jġi fit l-Power Station ta' Delimara, ser ta' d il-Korporazzjoni Jena